Għanna bżonn nieħdu ħsieb u napprezzaw dawk li ħallew ta' qabilna, dan sostnieh l-eks kap eżekuttiv tal-Partit Laburista George Azzopardi wara li kritika l-fatt li Pjazza St. George tħallit f'abbandun totali, pjazza li tilqa' ammont kbir ta' turisti kif ukoll Maltin matul is-sena kollha u li kienet inbidlet fi spazju miftuħ grazzi għall investiment qawwi li kien sar minn Gvern Nazzjonalista. Fil-post tiegħu fuq Facebook George Azzopardi saqsa meta se jsir ir-restawr tal-faċċata tal-Main Guard. Hawnhekk huwa staqsa għaliex faċċata bħal din antika u mimlija bi-storja ilha snin mottija bil-plastik. Apparti minn hekk huwa rimarka kif il-funtana li hemm fl-istess pjazza kienet tagħti l-ħajja u toħloq atmosfera mill-isbaħ. Iżda issa din saret qisha deżert. Dan hekk kif il-funtana ftit li xejn għadha tinxtel. Funtana li kienet tatratta ħafna nies, speċjalment meta jidlam bil-mużika u l-kuluri li jbidlu l-lewn tal-ilma. L-eks kap eżekuttiv tal-Labour stqar li anke attrazzjoni bażika bħal Changing of the Guards waqfet issir u sostna li l-pjazza spiċċa dejjem bil-karozzi pparkjati fuq il-pavimentar bi skuża li kulħadd għandu dritt jipparkja l-karozza hemm. Huwa appella sabiex il-persuni responsabbli jieħdu azzjoni b'mod immedjat ma jħallux dan l-abbandun fil-belt. Din mhix l-ewwel kritika li qed tasal lejn il-gvern minn nies li huma fil-qalba tal-Partit Laburista. Xi ħaġa li issa saret sintomatika u li qed iddarra sew lil Roberta Bela u lin-nies ta' Kastilja.